Il-kaptan tal-bastiment Conscious aċċetta li server marittimu mqabbad mill-Gvern Malti jitla fuq il-bastiment. Fil-fatt it-2 is-server marittimu kien jinsab ħdejn il-bastiment il-barra mill-libra territorjali Maltin. Ħabbar dan il-Prim Ministru Robert Abela fil-Parlament fejn fil-bidu għas-seduta it-tnejn tal-aħħar dettalji dwar dan il-każ u spjega kif il-ħadd wara nofsinhar kien hemm komunikazzjoni bejn Transport Malta u l-aġent ta' dan il-bastiment dwar dak li qal u wkoll il-ħadd mal-medja, jiġifieri li Malta lesta tħallas għall-ispejjeż ta' ħsarat. Din ġiet aċċettata minħa tal-bastiment iżda bil-kundizzjoni li l-Conscious jiddaħħal f'Port Malti. Din it-talba ma ġietx aċċettata mill-awtoritajiet Maltin. Imbagħad il-kaptan tal-bastiment aċċetta li s-server jitla' bil-patt li l-bastiment jiddaħħal fl-ibra territorjali Maltin, xi ħaġa li wkoll ma ġietx milquha. Mill-ġdid il-kaptan għamel talbiet ġodda. Imbagħad ġiet risposta oħra aktar kmini illum min-naħa tal-rappreżentanti tal-bastiment, tal-aġent tal-bastiment, fejn kien lest jaċċetta illi jitla s-servejer abbord, imma semma illi ridu jitilgħu 3 persuni oħra illi ma jidhirx li għandhom ebda konnessjoni ma' sit tal-bastiment li għal darb'oħra weġibna illi l-pożizzjoni tagħna kienet se tibqa' kif kienet inizjalment u issa ninsab f'qagħda li nirrapporta illi il-kaptan tal-bastiment aċċetta illi jitla s-servejer barra mill-ibħra territorjali ta' pajjiżna u difatti propju bħalissa jidher li s-servejer maħtur mill-Gvern Malti li huwa Elio Desira wieħed mill-surveyors li huma akkreditati huwa servejer tal-Gvern ukoll wasal fejn dan il-bastiment. Dan fl-istess ħin li 6 persuni ċivili fuq il-bastiment talbu li jinżu l-art u jitilqu lura lejn pajjiżhom. Malta aċċettat dan bl-għajnuna tal-membri tal-Forzi Armata Malta biex imbagħad setu jaqbdu titjira it-tnejn flaxija. Dr. Abela qal ukoll li l-ħadd kellem mal-kap tal-Oppożizzjoni Bernard Grech dwar din il-kwistjoni u t-tnejn wara nofsinhar saret laqgħa kordjali bejniethom fil-preżenza wkoll tal-Ministri Byron Camilleri u Chris Bonnet, responsabbli mill-intern u trasport rispettivament. Il-Prim Ministru qal li din il-laqgħa saret fl-interess tal-Għaqda Nazzjonali. Tkellimna mal-kap tal-Oppożizzjoni xtaqt nirringrazzjah tal-li żamm l-interess nazzjonali fuq quddiem. Ħriġna minn dan il-meeting pożizzjoni li hija waħda komuni u din hija xi ħaġa li napprezza ħafna f'dan il-mument importanti illi imxejna bi spirtu ta' Għaqda Nazzjonali u din hija xi ħaġa li nemmen ukoll li lil minn din il-kwistjoni tawgura tajjeb ħafna u ta' dan jiena wkoll xtaqt li nirringrazzjah.